Taħseb li se ndumu biex nerġgħu għall-aħjar? X'inhi li żied ħaġa għal qabrek Malta? Idea meta ser nidħlu skola għax qed nimmissja t-tagħlim u lil sħabi. Dawn kienu wħud mill-mistoqsijiet ta' tfal illi għamlu lill-Prim Ministru. Ħerqana biex jissemgħu il-messaġġ tal-Prim Ministru f'dan il-mument ta' sfida, it-tfal ma qagħdux lura li jsaqsu dak li jħossu dwar il-pandemija tal-COVID-19 waqt konferenza online bejn il-Prim Ministru u tfal. Il-Prim Ministru weġibhom b'mod ċar u qalilhom illi f'dawn iċ-ċirkostanzi straordinarji l-isbaħ kwalitajiet tal-poplu Malti huma l-għaqda u s-solidarjetà. Isbaħ kwalità tal-Maltin illum hija l-għaqda. L-għaqda is-solidarjetà li intant kburi minnha illi kulħadd qiegħed jaħseb mhux fih innifsu, imma qed jaħseb fil-ġar tiegħu, qed jaħseb fil-ġenituri tiegħu, qed jaħseb fin-nanniet tiegħu, qed jaħseb fit-tfal tiegħu li qegħdin inkunu tant altruisti f'dan il-mument. Dr. Abela spjega li ċkejknin li d-direttivi u l-miżuri f'waqthom li jagħmel pajjiżna qed jilqgħu tajjeb għall-imxija tal-coronavirus. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar deċiżjoni qiebsa li kellha tittieħed biex jingħalqu l-iskejjel. Kellna nieħdu deċiżjoni diffiċli fejn ħanqedu l-prijorità, fejn hija l-iktar ħaġa importanti. U d-deċiżjoni kienet illi l-edukazzjoni hija importanti ħafna, ma s-saħħa hija l-ewwel priorità. L-ewwel priorità u allura ħadna din id-deċiżjoni biex nippreservaw bl-aqwa mod is-saħħa tal-poplu tagħna. Robert Abela appella wkoll it-tfal biex ma jinkwetawx dwar meta se jinfetħu l-bibien tal-iskejjel. Madankollu suġġerixxa illi dawn iżommu rwieħhom preparati u jibqgħu jistudjaw. Fid-deċiżjonijiet kollha li se nieħdu serħu raskom li m'għandux biex ikolkom inquiet. Iffukaw l-istudji tagħkom, araw li l-istudji tagħkom jibqgħu għaddejjem l-aqwa mod possibbli. Serħu raskom imma li ħanieħdu ħsieb ukoll l-edukazzjoni tagħkom bl-aqwa mod, toqgħodux tinkwetaw. Nifhem li huma ċirkostanzi differenti, ibqgħu pożittivi, dejjem ngħid l-inkwiet ħallu ħall-gvern. Mistoqsi jekk huwiex jaħdem mid-dar, il-Prim Ministru sostna li xogħlu jirrikjedi li jaħdem minn Kastilja. Madankollu fit-tmiem il-ġimgħa jieħu xogħlu id-dar filwaqt li jimxi mad-direttivi kollha tal-awtoritajiet tas-saħħa. Il-Prim Ministru spjega wkoll kif is-sitwazzjoni ta' bħalissa se tallimna napprezzaw kemm kienu importanti l-affarijiet sempliċi f'ħajjitna. U għad jgħid li minn dan iż-żmien Malta se toħroġ aktar b'saħħitha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.